Merbħa, l-lum sar nitkellem fuq speċi illi naħseb ma tantx intużat għall-bonsai. Speċi li nixtieq li permezz ta' dan il-lecture inħajr membri speċjalment dawk żgħar fl-età biex jinvestu l-ħin u l-impenn tagħhom biex ikabru din l-ispeċi. Is-sema botaniku huwa Rhamnus oleioides. Jekk titħlu fuq din is-sajt maltawildplants.com li jieħu ħsieba Stephen Mifsuti hija sajt ħafna tajba għal min ikun irid xi informazzjoni first hand fuq is-siġar Maltin u għandek ħafna informazzjoni fuq diversi arbuxelli u siġar. Per eżempju bħala isem Ingliż għandek olive leaved buckthorn, jew lesser buckthorn, jew Persian berries. Bil-Malti nsibuha Iż-żiju. Hija siġra indiġina, ġifieri hija nattiva u Malta tikber fl-arċipelagu Malti u hija frekwenti, ġifieri insibuha ħafna. Mbagħad hemm ħafna informazzjonijiet oħra illi hija protetta bil-liġi u għandek affarijiet oħra li għal min inkun interessat jidħol aktar fir-riċerka jista' jsib ukoll ġifieri ma li ma siġar hi ikklassifikata. Hawnhekk qed naraw mappa fejn din is-siġra tinstab, ġifieri tinstab f'reġjuni differenti, imma għalkemm tinstab hawnhekk fejn qed jidher fl-aħdar ma jfissirx li hija eżatt bħal tagħna. Tajjeb, ġifieri hemm diversi buckthorns illi anke f'ċertu pajjiżi huma invażivi u ġieli jagħmlu ħafna ħsara u jqaċtuhom. Imma rari użawhom għall-bonsai. Ġifieri pruvajt infittex issa kif taraw, ġifieri ma tantx jekk tiggooglja u jew fuq Google jew fuq Facebook ftit tara siġar tal-bonsai ta' din l-ispeċi. Bħala siġra hija dak it-tip li ngħidulu fenerofite illi hija number 9 u dak jingħamel klassifikazzjoni Reinecker illi jibbaża fuq it-tkabbir illi jibqa' jiex fil-istaġuni li ma jkunux favorevoli, ġifieri hawnhekk qed nitkellmu fix-xitwa. Il-kelma Rhamnus timplika li hija membru tal-ġeneru Rhamnus, tal-buckthorn, u oleioides għax tixbaħ il-weraq tagħha jixbħu lil dawk taż-żebbuġ. Bil-Malti kif għedna insibuh bħala Ziju. Hawnhekk ħa naraw ftit ritratti ta' tkabbir tagħha meta jkun bdiet ir-rebbija u meta jkunu paxxuti fis-selvaġġ jagħmlu tkabbir kbir ta' friħaj abbundanti. Hawnhekk għandek close-up tagħhom u anke taraw il-kulur ħamrani ta' skuk ġodda li huwa feċar sabiħ ukoll ta' din l-ispeċi li anke bħala bonsai ukoll narawha. Bħala speċi tikber fil-makja u tikber ukoll fix-xari. Issa meta tkun fil-makja fejn ikollok ambjent aktar protett insibuha tola aktar minn 3 metri, ġieli anke rajt minnhom anke kienu 5 metri, ġifieri tikber fejn issib il-ken, imma fil-waqt fix-xari fejn inti għandek l-elementi qed jaħkmu aktar għax
ix-xari u aktar makus mill-elementi tan-natura, hemmhekk tikbirlek inqas minn metru. Hawnhekk għandek close-up tas-siġra, ġifieri għandek ħafna friaj ġo xuxin u għandek il-faxxina tal-weraq illi tagħlaq ħafna. Dak huwa punt favorevoli għalina li aħna hekk ħankabruha għall-bonsai. Dawn huma ritratti li ġbartom minn Facebook ta' ċertu wieħed Alex Asa. Hawnhekk qed taraw aktar il-bogħod u għandek diversi arbuxelli tagħha ma' xuxin. Jista' jkun li dawn tkabru biż-żerrija li jinfirxu issa naraw kif, imma jistgħu jkun ukoll għax tagħmel is-suckers din. U lura jekk tagħmel is-suckers tibda tikber u tersaq ftit-ftit mill-lom. U jkun hemm ngħidula jisaq familja tas-siġar tagħha. Hawnhekk qed narawha baxxa marbuxell baxx għax qiegħda fix-xari. Hawnhekk qed naraw close-up tal-weraq u nnutaw kemm il-weraq jixbaħ lil dak taż-żebbuġ. Aħdar, skur ħafna, jolterna, ġifieri ma joħroġ mill-istess post, imma jolterna u tiela. Allura dak ifisser illi x-xemx mhux se tagħti il-weraq mhux se jgħatti lill-oħra ta' taħtu għax l-evoluzzjoni tqiegħ il-weraq biex libda weraqa ma tagħti kemm jista' jkun lill-oħra. Il-weraq huwa b'saħħtu ileqq u jixbaħ lil taż-żebbuġ għalhekk kif għedna ġieli ngħidula olive leafed. Jew inkella bil-Latin oleioides. Jekk ninnotaw ukoll illi ħafna mill-branches li kif għedna huma abbundanti jispiċċaw f'xewka. Dak ikun bħala protezzjoni ukoll għall-annimali biex ma jidħlux u jieklu minnha. Hawnhekk qed naraw close-up ukoll u bdew ħerġin il-fjuri. Il-fjuri huma insignifikanti, allura meta inti tara siġra illi ikollha fjuri insignifikanti, ħafna drabi aħna naħsbu li allura tiddakkar tiġi pollinated, jiġifieri bir-riħ wind pollination. Imma mir-riċerka li għamilt jidher illi tiddakkar bl-insett. Hawnhekk qed naraw tliet fażijiet tal-fjura. Hawnhekk għandek id-dukkar l-erow il-blu qed turi il-parti maskili minn fejn joħroġ id-dukkar, minn fejn joħroġ il-pollin, jgħidulu l-anters. Il-vleġġa l-ħamra qed turi il-parti femminili li għada qiegħda tiżviluppa. U din hija mekkaniżmu importanti biex il-fjura ma ddakkarx li l-anfisa. Ġifieri fil-waqt illi il-parti maskili ġa forma u qed jitfaddukkar, il-parti femminili tkun qiegħda għada tifforma, allura ma jistax din il-fjura iddakkar li l-anfisa. U dik hija importanti biex is-siġra bħala siġra tkun b'saħħitha ġenetikament. Jekk inħarsu mbagħad lejn il-fjura l-oħra naraw l-organi femminili tal-fjura illi ħafna drabi ikun ikollu jisu bħal ġelatina twaħħal biex id-dukkar li jkun mal-insett jeħel magħhom biex imbagħad idakkara u tibda l-proċess tal-fertilizzazzjoni biex imbagħad issir hawn isfel
essir il-fertilizzazzjoni u jkollok il-żerrija. U hawnhekk għandek ġifiri il-partijiet meta inti kollok il-fertilizzazzjoni dawn jinxfu kollha għax ikunu dew il-funzjoni tagħhom u l-ovari fejn ikun hemm iż-żerrija tibda tintefaħ u tikber u dejk kumbat il-qudiem ħa tifforma il-frotta. Il-frott narawhom għal Awwissu Settembru, ġifiri minn irid jitħajjar il-qudiem biex ikabbar din l-ispeċi issa nitkellmu wkoll fuqha tista' tiġbor iż-żerrija minnha u kif qed naraw il-fjura hija hermafrodajt, ġifieri għandha kemm l-organi maskili u kemm l-organi femminili. Hawnhekk għandek il-frotta li ġo fiha s-sib iż-żerrija illi meta tifforma u ssir tajjeb u tkun misjura ikollha kulur aħmar. Issa di importanti li ħafna mill-frott ikollu kulur jgħajjat aħmar biex jiġbed l-attenzjoni tal-għasafar. Għax l-għasafar huwa importanti li jiġu jikluhom u jagħmlu t-tixrid taż-żerrija wkoll. Din sibta minn stampa ta' waħda minn Kalifornja, jiena ngħid li hija Malta qatt ma rajt il-buckthorn mimlija daqshekk. Imma ġifieri din hija buckthorn tixbaħ ħafna lil ta' Malta. Tajjeb hija buckthorn oleioides u ġifieri mimlija bil-frott. Ġifieri qas jista' jkun li jkun għaddej għasfur u ma tiġbidlux l-attenzjoni. Mela kif konna din naċċennaw, dan il-frott huwa importanti ħafna bħala ikel għal l-asafar. L-asafar ħajjeklu l-ikel minna, ħajkun bħala ikel għalihom, imma s-siġra ħatieħu il-vantaġġ illi permezz ta' dawn l-asafar tinxteret u mal-ambjent fejn tkun qed tgħixlhom. Wieħed mill-asafar hawnhekk Ġiljan naħseb kien jgħidi kieku x'isima hija l-bufula illi tħobb ħafna din il-berries, din il-frotta ta' din l-ispeċi hija l-bufula. Illi hija migratorja u tgħaddi lejn l-aħħar tas-sajf bidu tal-ħarifa. Din hija l-paper li ħadt ir-riċerka minnha. Għaliex wieħed għandu ikabbar din l-ispeċi bħala bonsai? Kif ġa għedna hija indiġena u aħna wieħed mill-għan tal-klabb huwa kemm jista' jkun nesperimentaw bispeċi illi huma indiġeni jew endemiċi. Għandha weraq żgħir, tipproduċi dak il-frott aħmar sabiħ fil-ħarifa, biż-żmien aktar ma tixjih il-qoxra issir raffa, hija toleranti għat-teknika kollha li nużaw għall-bonsai u hija speċi illi tiflaħ kemm sħana u kemm għall-kesħa. Ħa nitkellmu issa xi ħaġa fuq it-tkabbir, il-propagazzjoni tagħha. Din tista' ssir permezz taż-żerrija, permezz tal-biċċiet u permezz tat-tirqid. Mela, hawnhekk kif qed naraw għandek il-fjura qiegħda kif tidher minn barra u mbagħad ħdejha għandek kieku aħna jkollna naqsmuha min-nofs. U taraw jiġifieri minn fejn jinżel id-dukkar minn hawn fuq jinżel l-isfel biex mbagħad isib l-ovaries li fiha ż-żerrija
Umbagħad meta tibda issir il-fertilizzazzjoni jibdew ikollok il-babies ħa ngħidu hekk iż-żerriegħa hija il-babies tal-frotta. U l-frotta tidher ħamra meta ssir misjura. Kieku konna naqsmuha min-nofs jidru iż-żerriegħa u meta aħna nneħħu dak il-laħam ta' barra il-palp ngħidulu tista' toħroġ iż-żerriegħa inti li kieku jkollna naqsmu iż-żerriegħa min-nofs naraw li għandha dawk li ngħidulhom l-ewwel weraq meta tinbet iż-żerriegħa li huma il-cotyledons, il-cotyledini, illi hawnhekk qed narawhom illi għandek meta nibtu tajjeb għandek dawn l-ewwel weraq li ħajamlu l-ikel bil-proċess tal-fotosintesi biex is-siġra tibda tikber u tarmi l-ewwel weraq veru tas-siġra. U kif taraw, ħafna drabi dawn il-weraq l-ewwel weraq li joħorġu minn ġożżerrija ma jixbħu xejn fil-forma il-weraq tas-siġra. Dik hija komuni ħafna f'diversi speċi. Il-nibbiet taż-żerriegħa huwa jgħidulu dicotyledonous, jiġifieri joħorġu dawn iż-żewġ werqiet, hemm ċertu żerriegħa mhux ta' din l-ispeċi illi huma mono, jiġifieri waħda ssib. Mela, meta inti tasal fil-ħarifa tkun naqa' fil-kampanja tista' tara tarax minn din iż-żerriegħa u tista' tiġbor xi ftit biex inti tkabbara miż-żerriegħa. Importanti illi mhux niġbru kollox għax importanti li inħallu li kell alla safar. Mbagħad inneħħulhom dak il-laħam u nixfuhom ftit. Mbagħad nitfahom ġo tazza mimlija bl-ilma u jekk jerqu iż-żerriegħa ifisser li dawk iż-żerriegħa huma vijabli. Illi ġifieri il-persentaġġ li jinbtu huma għoljien ħafna. Fil-waqt li żerriegħa li tifflowtja dawk nistgħu naqbdu u narmuhom mill-ewwel għax ma jkunux fertili, ma jkunux vijabli. Issa tista' inti dawk iż-żerriegħa li tiġbor fir-rebbija tiżraħħom mal-ewwel u tista' tiżraħħom f'post għalkemm jew inkella f'dak li ngħidulu bl-Ingliż cold frame li mhux xejn inqas minn jew container mgħotti bil-ġieġ jew inkella ikun mgħotti bil-plastik. L-importanza tiegħu hu li inti żżomm il-kompost li inti żrajt iż-żerriegħa ġo fih b'umdita kostanti. Importanti li wieħed jieħu paċenzja għax ġieli jdumu. Fil-waqt li żerriegħa li inti tajt jiena missa niżraħħa fil-ħarifa tista' tistorja u tagħmilha dik li ngħidula il-cold stratification. Jiġifieri inti tkessaha għal xahar xahrej f'temperatura baxxa ħalli qisha bħalli kieku żerriegħa taħseb meta inti ħadd iżraħħa taħseb illi għaddiet ix-xitwa minn fuqha, allura mbagħad meta jiġi il-bidu tas-sena qed ngħidu għal frar Marzu tiżraħħom l-istess f'post mistken jew ġol cold frame u dawn ukoll inti jaqbdu jinbtu u tista' tibda tara r-riżultati ta' dak li tkun għamilt. Importanti illi kemm jista' jkun jekk dawn jinbtu inħalluhom fil-post fejn ibtu u ma nċaqalquhomx. Aħjar intuhom sena ta' tkabbir ħalli s-siġra tkun b'saħħitha u jkollok eruq. Tajjeb, ħalli meta tagħmel it-transplant meta inti ħadd ċaqlaqha s-siġra ma tmurlekx lura. Dawn l-informazzjonijiet jiena ġbartuhom jiġifieri minn riċerka u anke billi saqsejt
l-membru veteran tagħna Paolo Mikallef illi huwa wieħed illi emmen f'din l-ispeċi u kabbara u kemm il-darba ġifieri ta' bil-biċċiet u lill-membri biex ikabruha. Nistgħu nkabru wkoll din l-ispeċi bil-biċċiet l-aħjar li nieħdu dik li nsejħula ħil cuttings li mixej illi inti tiġbed fera u toħdila biċċa mill-mannaħa t'isfel biċċa oħra mill-fera l-oħra ta' taħta, mit-trank. Illi dik li tkun qed tagħmel inti qed tieħu biċċa aktar kbira għandek aktar surface area taċ-ċelloli li minnhom li huma l-meristematic cells, il-cambium, illi inti ħajkollok aktar ċelloli minnhom biex jagħmlu l-eru. Mela hemmhekk inti tajt il-cutting, hawnhekk qed narawhom aktar close-up u dik hija li ngħidula il-heel. Issa ħafna drabi ġieli tiġbida żejjed, tieħu aktar. Mela mbagħad inti kull ma trid biċċa blade jew sikkina taqta' u nadifa sterilizzata tnaqqasha ftit. U mbagħad tneħħilha ftit mill-weraq t'isfel u taddashom ġo t-taħlita u ġo l-pott. Aktar ma tieħu, aktar għandek chances illi ħajoħdulek. Ma jfissirx illi hawnhekk għandek 100% ta' suċċess. Ħafna drabi jekk inti tħawel 20, forsi joħdulek 5, 6, ha. Imma jekk tieħu aktar u l-arbux illi ikollok ħafna speċjalment, tista' tuża ħafna cuttings inti, mhix problema. Tista' tuża l-metodu dak li ngħidulu l-plastic back method, jiġifieri wara li tagħmilhom il-biċċiet tagħmilhom fil-pott, tagħmel isu bħal frame tal-aluminju, tal-wire tal-aluminju u tagħmel il-borża biex hemmhekk ikollok microclimate umdus, ħalli diktejn biex jagħmlu l-eruq. Per eżempju dawn kont ħadthom fil-bidu ta' din is-sena f'Jannar. Issa f'Mejju bdejt inneħħilha l-boros, kif qed taraw hemm limitu, imma aktar l-isfel fl-istess sok hemm ukoll beda ġej rimi aħdar. Jiġifieri mhux dejjem ifisser illi għax ikun mietlek fuq ifisser li dik il-biċċa, dik il-cutting mititlek, jiġifieri tihom ftit irridu ntuhom ftit ċans. U importanti illi fil-bidu mhux naqtaw qalbna għax fil-bidu ħajarmu it-kabbir tagħhom ikun bil-mod imma mbagħad meta jibdew ixenxlu l-eruq sewwa jibdew jikbru. Imma ma jfissirx għax jikbru ħafna inneħħuhom minnhaw. Kif għedna kemm jista' jkun ma nċalquhomx qabel sena. Metodu ieħor illi wkoll jidher l-irnexxa illi anka ġifieri f'Jannar meta tkun il-kesħa ġifieri s-siġra tkun rieqda tista' taqta' dawn il-biċċiet taddashom ġifieri hawnhekk mużajċ il-plastic coverjien. Ġifieri għandi pott wiesa u battu l-biċċiet minn flok ġifieri armejthom wara li żbar ta' ftejt biex inti jara disċiplina l-siġra. Tfajthom hemm u llum ġifieri qed jarmu 50 xhur, ġifieri prattikament. Metodu ieħor bil-biċċiet huma dawk billi nużaw is-suckers. Din is-siġra tħobb tagħmel suckers għal minnu ġdid is-sucker mhux jeħlif tkabbir qawwi min-naħa t'isfel tas-siġra tal-bażi tas-siġra u anke ġieli minn xi eruq jekk ikunu
minn xi jeru aħjar, għax meta naqtawhom ikollhom ġaftit eruq. Imma ħafna drabi jkunu minma l-bażi tajjeb jew mill-ġidra dik li ngħidu la ġidra tat-tzok prinċipali. Allura dawk l-ewwel nett m'għandniex inħalluhom għax hekk nħalluhom ħa jieħdu u ma jkunu b'saħħithom fit-tkabbir tagħhom u jieħdu l-umuri kollha s-sustanzi kollha tas-siġra u s-siġra li aħna nkunu din inkabru tmurrinna lura. Allura dawk iridu nneħħuhom. Issa jew inneħħuhom u narmuhom, jew inkella tista' inti tużhom bħala propagazzjoni ġifieri tkabbir billi tużhom bl-istess metodu bħalli kieku ħadnihom cuttings bil-ħil. L-istess prinċipju ġifieri. U l-aħjar li nagħmluhom daw l-affarijiet għalkemm jien għamilthom f'Jannar, l-aħjar li nagħmluhom fil-bidu tar-rebbija meta huma jkunu qed jikbru allura għandhom saħħa u enerġija tremenda. Bħala window frames ta' żmien, bħala żmien oħra li jiena sib ta' tkabbir ta' dawn ta' din l-ispeċi u anka Paolo Paul Mikallef huma Lulju Awwissu u Settembru. Fil-waqt li Lulju Awwissu nużaw dawk li ngħidulhom half ripe wood imma nużaw il-plastic bag method fil-ħarifa. Ħafna drabi wara l-ewwel ftit xita ta' Settembru nużaw biċċiet ta' dik is-sena imma li jkunu bdew jimmaturaw u wkoll nużaw jew il-frame jew inkella l-plastic bag method. Issa hawnhekk kan nitkellmu u ngħidu xi ħaġa fuq il-propagazzjoni ġifieri tkabbir bit-tirqit. Ngħid għalija jiena m'għandix esperjenza, ġifieri qatt m'għamilta, imma il-fatt illi bil-cuttings jieħdu tieħu din l-ispeċi il-possibilità li tkabbara bit-tirqit mhijiex far-fetched għax ħafna drabi fi speċi oħra dawk l-ispeċi illi jieħdu bil-biċċa jieħdu bl-air layering ukoll, ġifieri bugamvilla, zebbuċ, rummin, elms, kollha jieħdu bil-cuttings u anka jieħdu bl-air layering. Ġifieri ma narax illi din ma tieħux bl-air layering. Ma nafx jekk hemm xi ħadd fil-grupp illi pruva. Iva, Alfred, għandi tlieta jiena u tlieta bl-air layering ħadthom. Tajja, prova set mela wara x'ismu niddiskutu u nara. Mela, probabilment l-istess fuq l-istess prinċipji tal-air layering fuq speċi oħra l-aħjar li nagħmluh fil-bidu tal-rebbija. Tajjeb, ħalli il-weraq ikun qed jagħmel ikel biż-żejjed biex imbagħad jinżel l-isfel fejn isib il-qata' jieqaf hemm imma mbagħad dak l-ikel ħajużaw ħiċċelloli dak tal-kambju il-meristematiċi li minnhom ħajxenxelleru. Issa ħana tiftit informazzjoni bħala l-ispeċi bħala bonsai, il-pożizzjoni trid tkun full sun, ġifieri u full sun imma mhux tkun pereżempju fejn tiġi l-longa, ġifieri ma jgħaddix ir-rieħ, għax imbagħad dik tmurlek lura s-siġra. Bħala fertilizer fis-sajf kemm jista' jkun m'għandux overfeeding inwafquh għax inkella iġa siġra b'saħħitha u tibda tarmilek tkabbir kbir u anke l-weraq jikber u aħna dawn l-affarijiet ma rriduhomx. Bħala repotting ma tħobbx repotting frekwenti, ġifieri kemm jista' jkun indumu ftit biex nagħmlu r-repotting u l-aħjar li nagħmluha meta veru tassew tkun pod bound. Ġifieri l-eru ikunu daru
il-pot tkun mimlija bleru. Bħala potting mix. Dejjem uża jien anke Paolo dejjem uża equal parts ta' kadama, pomice, lava rock, jew lapillo, u universal compost. Bħala maintenance, din hija siġra tiegħi li tajjeli Paolo s-sena l-oħra, ġifiri dan ir-rimi kollu lett tarawh, ġifiri taft iġ-ġimgħat, jekk mhux inqas, ġifiri jarmi b'saħħtu, l-ispeċi tarmi b'saħħitha, imma importanti li nħallu għanaqgħet iżvoga tajjeb u niżbruha ġifiri bħal da żmien meta dak it-tkabbir tar-rebbija jibda jiġi jiħrax xi ftit. Tajjeb, anke l-weraq ma jibqax daqshekk teneru, jibda jrabbi dawk il-karatteristiċi tal-weraq antiki. Kunu aktar b'saħħithom u aktar kemm flessibbli ma jkunux daqshekk teneri. Imma importanti mbagħad li aħna nagħmlu dak ningħidulu pinching u l-pruning. Ġifieri ż-żabra importanti u trid tkun kostanti matul l-istaġun kollu. Għax b'hekk biss aħna ħankabru r-ramifikazzjoni. Jiġifieri li fera tiġi fi tnejn u mbagħad tiġi fi erba', mbagħad tiġi fi tminja. Importanti li noħolqu dik l-istruttura. Fil-bidu, meta inti tkun qed titrenja fil-bidu net, inti trid tuża l-wiring, ħalli tiddisċiplina l-friaj fejn tridhom, tajjeb, u mbagħad tibda dan il-proċess tal-pinching u l-pruning. Jekk ma nagħmlux hekk, kif qed taraw, il-branches huma abbundanti jibdew jidħlu ġo xulxin u jkollok taħwida waħda ta' branches deħlin ġo xulxin li fid-dera mhix sabiħa. Li għandha wkoll bħala speċi anke konfermali Paolo li tikber bħala bonsai jekk inżommuha ġo training pot. Id-dum naqra biex tikber, speċjalment bitħaxxen. Allura wieħed jirrakkomanda jekk ikollok fej jew tkabbara ġo l-għalqa jew tuża l-escape route technique, jiġifieri tuża pot oħra biex l-eru jinżlu ġo l-pot l-oħra. Nużaw ukoll sacrifice branches, jiġifieri inħallu branches jikbru mingħajr ma nikkontrollawhom, ħalli l-ikel tagħhom imur ħalli jħaxxen iz-zokk, jew inkella issib zokk ġew oħxon u tagħmel l-air layering. U hemmhekk għandek kważi nofs l-istorja lesta. Bħala mart u infestazzjoni ma tantx dbati, imma bħal ma ġrali dis-sena il-tkabbir tar-rebbija jkun teneru u l-afidi li huma inset li jnigżu biex isibu l-arterji jew il-vina ngħidulhom aħna minn fejn jkun għaddej l-ikel li huwa sukrose f'dan il-każ għax mill-weraq mbagħad jinżel biex jiġi storjat bħala sukrose u ikollhom festa. U ħafna drabi nsibu għan fil-parti teneri tas-siġra. Għax hemmhekk ikunu jistgħu inigżuhom u jidħlu, għax mhux se ssibhom fil-parti fejn is-siġra tkun ġa immaturat. Issa ħa ngħaddu għal ftit eżempji u veru ftit għax li huma ġifieri bonsai Maltin ta' din l-ispeċi. Għax naħseb kienet undiscovered din l-ispeċi qatt ma skoprejniha, imma permezz ta' dan il-lecture nispera li nibdew speċi oħra bħalma minna bil-ħadba sewda, bħalma minna bil-ficus nerifolja u bħalma minna
bil-kaġwarina. U anka issa wara dal-lecture għandi lecture ieħor tal-alaternu li wkoll hija speċi indiġena li wkoll nistgħu nkabruha għall-bonsai. Ġifieri din hija l-ewwel waħda li rajt jiena u meta rajta kont mart għand il-fundatur wieħed mill-fundaturi tal-Bonsai Culture Group li huwa s-Sur Karmel Buzuttin meta kont mort għandu id-dar kienet vera laqtitni illum il-ġurnata ġifieri hawnhekk qed narawha meta kien eseb hija fil-wirja tas-St. James Cavalier meta minni għal tliet ijiem l-esebizzjoni u kienet hawnhekk kienet it-triplu ġifieri ta' meta kont rajta jiena u kif taraw anka trank jibda jisbieħ u jibda jsir imqalla. U anka l-faxxina taraw kemmi l-weraq żgħir u ffullat tajjeb u jifforma kenopis sabiħ ammess. Hawnhekk kienet ħadet il-premju wkoll ta' dakinhar kien fjan f'Ġunju tal-2011. Qed taraw aktar jiġifieri fid-dawl jiġifieri qiegħda isbaħ għax għandek id-dawl qed jaqa' aħjar fuq it-trank. Hawnhekk qed naraw għamiltu dal-itred biex naraw kien vera setup sabiħ fis-St. James Cavalier kellna setup vera sabiħ u anke l-venju kienu faħru li ħafna, faħruħ ħafna meta għamilt dawn l-itratti fuq l-internet Bonsai Club. Barra li faħrunna s-siġar, faħrunna wkoll il-venju u vera sabiħ. Din hija s-siġra l-oħra li hija ta' seħebna veteran Paul Mikallef illi kabbarhom u ġifieri li hu l-ħafna ta' wkoll bil-biċċiet. Din hija twin trunk. Anka li tani tiegħi twin trunk. Meta rajtu di għalli din ma tagħmilx ġieħ issa, ġifieri kompla jkabbara u kompla joħloq aktar peds. Din hija twin trunk li tani lili. Issa f'dan il-każ pereżempju probabbilment fit-twin trunk u ż-żgħir kienet xi saker dik, probabbli ħallija u beda jiddisċiplina billi jibda joħroq il-branches kif qed taraw daw il-wirings għamilhom u issa jiena din is-sena ġifieri fi ftit ġranet oħra nibda niwajerja l-oħrajn biex noħloq il-ped u mbagħad nibda il-pinching u l-pruning biex toħloq il-ramification. Din kien tajjili ilu informa la pride dritta l-istess għandek ħafna rimi ġifieri ta' tkabbir riċenti. Allora essa la jaqbad jieħar dinja ftit u għedder jaftit ikollok titħol u taqtal branches li deħlin ġo xulxin dawk li niżlin l-isfel tneħħihom u iżżomm dawk il-branches li inti taħseb illi huma fl-aħjar pożizzjoni.